Aktar kmieni dan ix-xahar saru l-Open Masters Games f'Abu Dhabi, manifestazzjoni ta' sport b'madwar 25,000 atleta minn madwar id-dinja maqsumin fi 38 dixxilpina differenti. Il-kompetizzjoni tkun miftuħa għal atleti adulti ta' kwalinkwe livell minn 30 sena l fuq, bl-eċċezzjoni tal-hawn fejn setgħu jieħdu sehem dawk minn 25 sena l fuq. Bil-messaġġ ewlieni jkun li fl-isport m'hemmx età u għal kulħadd. Hawnhekk il-Maltija Rebecca Sare rebħet id-deb fil-kategorija tan-nisa tal-long jump bl-aħjar qabża tagħha tkun ta' 5.44 metri minn 35 parteċipanta. L-istess għamlet fit-triple jump qabża ta' 11.99 metri fejn ħadu sehem 19 l-atleta. F'kummenti lil One News, Rebecca qaltilna li kienet iddeċidiet li tieqaf mill-isport fuq livell agonistiku is-sena l-oħra peress li kellha anke prijoritajiet oħrajn f'ħajjitha u spiċċat għatta ħafna ħin fi sqallija. Dak li ħasbet li se jkun diffiċli ħażvolt oħra kif hemm sabet faċilitajiet li se tuża u komunità li inkoraġġieta u għalhekk meta rat issejħal din il-kompetizzjoni bdiet titrenja lihom. Stqarret magħna li l-affarijiet kienu diffiċli għax it-temp estrem fl-aħħar xhur ukoll fixkel ħafna mill-preparazzjoni tagħha. Rebecca Sare ridet li tgħaddi messaġġ lil dawk l-atleti li rtiraw mill-kompetizzjonijiet għal diversi raġunijiet li qatt mhu tard biex wieħed jerġa' jibda fl-isport. Tenniet li ħafna minnhom li jkunu qabżu l-età ta' 30 sena fil-verità jkun diġà għadda żmien għar-raġuni li minħabba fiha jkunu waqfu oriġinarjament. Qatt mhu tard biex jerġgħu ikomplu l-isport tagħhom li vera jħobbu u jerġgħu jippruvaw jikkompetu fih għax daw it-tip ta' games, daw il-Masters Games għalhekk qegħdin isiru għax jisom irridu jgħidu dak il-messaġġ li l-isport mhuwiex biss, l-isport kompetittiv mhuwiex biss għal meta inti għadek żgħir u hekk imma tista' letteralment tkompli tipprattikah tul ħajtek kollha. Stqarret magħna li meta fil-Games rat atleti anke tal-fuq minn 60 u 65 sena għamlet il-kuraġġ li t-taħriġ u s-sagrifiċċji kollha li għamlet meta kienet iżgħar jista' jibqa' jissarraf fis-sodisfazzjon tal-kompetizzjoni għal bosta snin. Waqt l-istess logħob ipparteċipaw wkoll Graham Borch li rnexxielu jirbaħ medalja tal-fidda fit-triathlon Olimpiku f'ħin ta' 2 8 minuti u 5 sekondi li kien ukoll it-tieni l-aqwa ħin fil-kategoriji kollha.